Fl-aħħar sigħat il-Gazzetta Malta Today żvelat kif il-kuntrattur u benefattur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo approva budget ta' 350,000 euro għal kampanja elettorali tal-istess Partit Nazzjonalista permezz tal-kumpanija Malta Fairs and Convention Centre l-MFCC. U dan minkejja li l-Partit Nazzjonalista għandu djun li laħqu l-1,000,000 euro ma' din l-istess kumpanija. B'reazzjoni għal dan, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borg Olivier fetaħ libell kontra l-Gazzetta Malta Today. Min-naħa tiegħu l-editur maniġerjali ta' Media Today Xavier Balzan qed jitlob biex isir rikors b'urġenza ħalli l-libell il-Partit Nazzjonalista ressa kontra l-Gazzetta Malta Today jinstema' malajr kemm jista' jkun. F'kummenti ma' One News, Xavier Balzan qal li hu jrid li l-libell jinstema' b'urġenza għaliex m'għandux minn xi jibża'. Jiena qed ngħidlu biex jagħmel rikors b'urġenza biex jiena nkun nista' quddiem il-qorti nipprova dak li ktibna dwar il-każ ta' Zarem Vassallo l-MFCC u l-Partit Nazzjonalista. L-editur tal-Malta Today jgħid li huwa għandu fideh l-evidenza kollha b'numru ta' persuni li huma anki lesti li jiġdu. Il-les mhux biss biex nuri dokumenti imma kif ukoll intella nies li jistgħu jikkonfermaw dak li ktibna u dak li għedna. Balzan jisħaq li huwa tal-mistħija li l-istampa indipendenti flok titħallat opera u tagħmel xogħla qed isir dan l-attentat biex ma jiġux ippubblikati l-fatti. Żied li dan mhux l-ewwel darba li sar. Jiena ħadd mhux se jwaqqafni palma waqqafni ħadd meta ktibt u pubblikajt l-affarijiet fuq il-kwistjoni taż-żejt lejla jbierek hemmhekk ukoll libel. U hemmhekk ukoll nitlob li jkun hemm rikors b'urġenza biex inkun nista' nuri dokumenti li jippruvaw dak li ktibt.